fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Sant. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla l-Missier u l-aqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Kemm hija ħaġa sabiħa li bdew il-ġurnata bis-smigħ tal-kelma tal-Alla fejn Alla jurina x-xewqa tiegħu. U mbagħad jurina għatta mħabba billi jagħtina ġismu bħala ikel għal din il-ġurnata u għal ħajjitna kollha. Nilqgħu dan id-don billi narfu n-nuqqasijiet tagħna u bindiema nitolbu maħfra. Nistqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jingħadni trafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt mirjieti ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddis inkollu u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Il-udisa din nofruha għal-ruħ Ellen u Wistin Briffa, Joseph u Lucy Fenek. Nitolbu. U Alla ħani li tista' kollox, fit-tjiba tiegħek bijet minna kolawċ biex inkunu ħilsa fir-ruħ u l-ġisem biex naqdu bla xkel ta' xejn. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisalta fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Bidu tal-ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Titu. Jiena Pawlu, għaddej ta' Alla u Apostlu ta' Ġesu Kristu biex immexxi l-maħturin ta' Alla fil-fidi u nwassalhom għat-tarif tal-verità li twassal għat-tieba bit-tama tal-ħajja ta' dejjem. Alla li ma jikdibx wedilna sa minn qabel iż-żminijiet u meta wasal il-waqt irrivela ħielna bil-kelma tiegħu permezz tal-predikazzjoni li kienet fdata lili skont l-ordni ta' Alla, is-Salvatur tagħna. Qiegħed nikteb lil Titu, ibni veru fil-fidi tagħna l-koll. Lilu grazzja u sliem mingħand Alla l-Missier u mingħand Kristu Ġesu s-Salvatur tagħna. Għalhekk jiena ħallejtek fi Kreta biex tqassam kollox bl-ordni u biex taħtar presbiteri fil belt. Skont ma ord ngħidlek, kull min ikun maħtur m'għandu jkollu xejn x'wieħed jgħid fih. Ikun raġel ta' mara waħda u jkollu liedu jemnu bla ma ħadd jista' jixlihom bimġieba, żienja jew bla rażan. L-isqof bħala amministratur ta' Alla għandu jkun bniedem li ħadd ma jista' jgħid xejn fih. M'għandux ikun mimli bih innifsu, ma jinkurlax malajr, ma jkunx mogħti għax-xorb, ma jkunx ġellied jew rejb, imma jkun bniedem li jilqa' l-barranin, iħobb it-tajjeb, meqjus, ġust, qaddis, irżien. Bniedem li jżomm sħiħ mal-kelma ta' min jemmina biex ikun jista' jqawwi l-qalb l-oħrajn bid-dottrina sħiħa u jeleb il-minimiri. Il-kelma tal-mulej roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu dan n-nisel ta' dawk li jfittxu l-wiċċek mulej. Ngħidu, dan n-nisel ta' dawk li jfittxu l-wiċċek mulej. Tal-mulej l-art u kull ma fija, id-dinja u kull ma jgħix fija. Għaxu fuq l-ibħra waqqafa u fuq ix-xmajjar fis-sod qiegħda inwieġbu dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu l-wiċċek mulej. Min jista' jitla fuq l-għolja tal-mulej? Min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu? Min għandu jdejh indaf u qalbu safja
mimma jagħtix ruħu għall-fruwa inwieġbu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu l-wiċċek mulej. Dan ikollu barka mingħand il-mulej u l-ħlas li ħaqqu minn Alla, is-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek, Alla ta' Ġakob inwieġbu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu l-wiċċek mulej. Inqumu mill-wifqa l-kelma tal-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Intkom għandkom tiddu fid-dinja bħal kwiekeb u żommu sħiħ il-kelma tal-ħajja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: ma jistax ikun li ma jingħatawx skandli, imma ħażin għalih min ikun ħtija tagħhom. Ikun aktar jaqbillu jekk jobtulu mon u ġebla ta' tħin u jitfgħuh il-baħar milli jagħti skandlu lil wieħed minn dawn iċkejkni. Jekk ħuk jaqa' fid-dnub widbu u jekk jindem aħfirlu, u jekk joqsok 7 darbiet ġurnata u jdullejk 7 darbiet u jgħidlek jiżobbija, aħfirlu. L-apostli qalu lill-mulej: kattar fina l-fidi, weġġibhom il-mulej. Kieku kellkom fidi mqar daqs serrija tal-mustarda, kontu tgħidu li din is-siġġa tat-tut inqala u mur tħawwel fil-baħar, u kienet tisma' minnkom. Il-kelma tal-mulej. Ġesu fil-Vanġelu semmilna 3 argumenti interessanti u marbuti ma' xulxin. L-ewwel nett, l-apostli jitolbu ikattar il-fidi fihom. U aħna meta niġu għal-quddiet mod partikolari, diġà nistqarru l-fidi f'Ġesu jekk nkunu awer, u allura il-fidi tagħna tista' tikber. Għax hekk għandna ftit fidi u tkun vera, sinċera, kapaċi nagħmlu affarijiet kbar. Mingħajr fidi aħna l-insara ma nistgħu nagħmlu xejn, għax mingħajr l-għajnuna ta' Kristu xejn ma nistgħu nagħmlu tajjeb. Għallilna jekk għandkom fidi żgħira tagħmlu miravilji. U x'miravilji nistgħu nagħmlu? Żewġ affarijiet isemmina fil-Vanġelu tal-lum. L-ewwel li nevitaw l-iskandli, kull tip ta' skandlu, ta' korruzzjoni, ta' arroganza, ta' abbużi, ta' violenza, dan kollu huma skandli. U Ġesu jidilna evitawhom. Anke qal dak se jibqgħu jsiru u hekku, imma aħna li nisimgħu il-kelma tagħna nistiedna bil-fidi tagħna nevitew kemm nistgħu dawn tipi ta' ħażen, dawn it-tipi ta' skandli, speċjalment meta iweġġew l-innoċenti. U bat jgħidilna wkoll illi mingħajr fidi żgur ma nistgħux naslu biex naħfru lil min ħati għalina, lil min joffendina. Imma Ġesu jirrekkomandana jekk ħuk jitolbok 7 darbiet maħfra int għandek taħfirlu. U allura anke hawnhekk quddiem il-ħażen ta' skandli u kull tip ta' ħażen ma nix ikonna kelma ta' kondanna, imma nitolbu biex dawn li jagħmlu il-ħażen tiġihom soba tal-ħażen tagħhom u jitolbu maħfra lil Alla. U permezz tal-maħfra tagħna jaslu wkoll għal maħfra tal-mulej. Għalhekk eżer sbieb, dolodu biex ngħidu l Ġesu
imma nitolbuh ikattar fina l-fidi biex ikonna sens ta' maħfra għal min joffendina u fl-istess ħin il-qawwa li nevitaw il-ħażen. Huma bil-wifqa u fidi sinċera irresqu it-talb tagħna lil Mulej. Mulej Ġesu, qiegħed mal-Knisja tiegħek fi żminijiet tal-lum kif waqaf fl-modi u ħarisha minn kull tiġrib ta' ħażen nitolbu. Mulej Ġesu, ħares il-poplu tiegħek f'dawn il-gżejjer minn kull tagħlim li ma jaqbilx mal-Vanġelu tiegħek u minn kull teddida għas-sħubija tal-fidi tiegħu nitolbu. Mulej Ġesu, anqal ir-rieda ta' dawk li jitgħażdu u jinħlew fix-xejn, speċjalment meta jagħtu skandlu, biex jifhmu li għandhom iħabirku għas-salvazzjoni tagħhom billi jaqdu sewwa dmirijietom fid-dinja nitolbu. Mulej Ġesu, ħuħseb dak kollha li ħallew pajjiżhom u qed jgħixu fostna ġnus oħra. Tħallihom qatt jinsew il-wirt għażiż tal-fidi li ħallewna mis-sirjietna nitolbu. Mulej Ġesu, għatina d-don tax-xita biex l-art ma tiċħadniex mill-frott li hu neċessarju għalina nitolbu. Irresqu wkoll it-talb personali tagħna. Mulej Ġesu, meta jien terġa' tiġi biex tagħmel ħaq mid-dinja, tħares lejn in-nuqqasijiet tagħna, imma ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fi tjubita jtajtna dan il-ħobs li din nofrulek. Frott tal-art u xogħol il-bniedem li minn Israelina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla għal-dejjem. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-inbit jieħdu sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fi tjubita jtajtna dan il-ħobs dan il-bit li din nofrulek. Frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu Israelina ix-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla għal-dejjem. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jien għal Mulej minn idejk is-sakrifiċċju għal tifri ta' Jesmu aħdik jittana tal-Knisja mazza kollha tiegħu. Ħares bisliem Mulej lejn is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek biex nagħmlu tieba qaddisa il-frott tal-passjoni ta' ibnek li qegħdin inġeddu f'dan is-sagrament bi Kristu Sidna. Il-Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżukħal il-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u daġid tas-salvazzjoni tagħna li dalgħodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħaj. Qatt li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna int jogħġbok tagħtina grazzja biex minn qalbna irrodurek ħaj. Għax jekk il-ġeħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni. Għalhekk nissibħu maqtajja tal-anġu l-qaddisin u ferbib infaruk u intennulek qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, ismawiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli ta' smawiet. Imbirek minn ġej fisem il-Mulej,
Osanna fil-għolja tasma. Għaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dosija. Għaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs, ratt il-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi reġerat il-ħaj tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mattijek u lej. Inxandru bil-ferħ il-qawmin tijek u nistennew sama tiġi fil-glorja. Għalek, aħna u namlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħof tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni. U rodulek ħajra, xoġbuk til-għana għawn u dimek biex naqduk. U mitċokontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna bġitawijie li imma nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq li maħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu qaddis kollu tiegħek. Ftakar f'ħutna Ellen u Stin Briffa, Joseph u Lucy Fenek li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din-dinja. Ftakar ukoll f'ħutna dawk li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar ukoll fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqadsa u Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla mister li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Fidi u tama nitolbu kif għallimna Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnata, ikoll li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubitna, bħal ma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fi ġġib iżda mid-deni. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u ħina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex ikunu ħilsa dejjem midnu u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-salta, qawwa u l-glorja għaddejja. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek. Inħallilkom islem nagħtikom islem tiegħi. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslem u l-għaqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li se nitqarbu biju ikun jisfewna għal ħajja ta' dejjem. Ħarruf tal-Alla Teħdu bit-tad-dinja ħenna lina. Ħarruf ta' Alla li teħdu bit-tad-dinja ħenna lina. Ħarruf ta' Alla li teħdu bit-tad-dinja ħatina il-paċi.
danu Ġesu, danu l-ħaruf Talla li jneħħi id-nubet tad-dinja. Ħejni aħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem. Irroddu ħajr il-mulej billi niftakru fħutna l-mejtin. Għatijom u mulej il-misreħ ta' dejjem, jistriħu fil-paċi, nitolbu. Irroddu lek ħajr mulej għat qarbina mqazza li bija saħħaħna. Bħalma mlejtna din il-qawwa tas-sema, ekku kol fit-tjiba tiegħek għatina l-ispirtu għaddis tiegħek biex tibqa' fina sal-aħħar il-grazzja tal-ħajja sinċera bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Sant. Morru u għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba li kulħadd. Madonna